Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mallem, wieħed raġel is-soltu ma jkunx magħna rajnieh keċċixjaten f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhux wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: La żommuhx le, għax m'hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malajr se jkollu l-ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, nidilkom sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu mon u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixtuh fil-baħar. U jekk jidek hija lik okkażjoni ta' dnub aqtaħħa l-barra, jaħbad lek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidek it-tnejn fl-infern, fin-nar li ma jintefix. U jekk riġlek huwa lik okkażjoni ta' dnub aqtaw barra, jaħbad lek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk hija lik okkażjoni ta' dnub aqlaħħa l-barra, jaħbad lek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna talla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix. Dal-Evanġelju eżisti hekk hemm xi aspetti u punti li ta' min jidħol daqsxejn ftit fuqhom u naraw eżattament anke xi jfissru għalina. L-ewwel ħaġa l-Evanġelju jitlaq billi Ġesu qiegħed jurina u jwieġeb l-Apostli fuq ir-realtà ta' wieħed li ma kienx wieħed mit-tnax li kien qiegħed ikeċċi xjaten. U l-Apostli għax ma kienx wieħed minnhom donhom iffastidjaw ruhom. L-ewwel ħaġa nimsewx li ftit qabel f'dan il-Vanġelu. L-Apostli ma rnexxilhomx ikeċċu xitan minn ġo tifel ta' wieħed raġel. U waqt li dan ir-raġel mhux magħhom qed jirnexxu li ikeċċi xjaten. Hawnhekk nixtieq nagħmel din riflessjoni eżistija. Aħna nistgħu nkunu dawn iż-żewġ tipi ta' nsara. Jew insara li fina hemm verament il-qawwa t'Alla li anke tidher fuq il-ħażen u fuq ix-xitan, jew insara fejn fina il-qawwa t'Alla mhijiex qiegħda tidher. Issa Ġesu hawnhekk eżistijej qiegħed jammetti li dan ir-raġel għalkemm mhux wieħed minn tal-qalba madwar Ġesu, f'isem Ġesu xorta qiegħed ikeċċi xjaten għaliex. Għaliex l-awtorità fuq ix-xitan, l-awtorità fuq il-ħażen Ġesu fil-Vanġelju jagħtiha l-ewwel l-12 u mbagħad jagħtiha 72 u mbagħad jagħtiha l-kull min jemmen, il-kull min jimxi wara Ġesu. Aħna nirdu nirrealizzaw min aħna fi Kristu. Aħna fi Kristu ġejna mogħtija din l-awtorità kontra l-qawwa tax-xitan. Ix-xitan jeżisti l-ewwel ħaġa. Ix-xitan mhux invenzjoni tal-Knisja, ix-xitan mhux xi ħaġa tal-passat, ix-xitan mhux xi ħaġa tan-nanniet, ix-xitan jeżisti llum, ix-xitan huwa dak li jrid ipoġġina fil-gideb, huwa dak li jrid jisraq, huwa dak li jrid jaqret, dak li jrid joqtol. Il-ħajja tagħna Alla, jrid ipoġġina kontra l-verità ta' Alla, jpoġġina fil-gideb kontra l-bniedem, irid jisraq il-paċi mill-qalb tagħna. U Ġesu lilna ġie jagħtina awtorità kontra ix-xitan. Il-ħażen li naraw madwarna mhuwiex spjegat biss eżistijej mill-limitazzjoni tal-ħolqien jew mill-iżbalji tal-bniedem. Dawk ukoll. Imma l-ħażen li naraw madwarna huwa wkoll attribwit għal ħidma satanika, diabolika ta' Satana. Ix-xitan jeżisti u jrid jeqret iż-żwieġ tiegħek, irid jeqret il-familja tiegħek, irid jeqret is-saċerdozju tiegħek, irid jeqret il-Knisja, irid jeqret l-imħabba, irid jeqret l-verità, irid jeqret il-paċi, irid jeqret l-armonija bejn il-ġnus, hekk ix-xitan huwa destroyer, irid tkeċċi kollox. U aħna għandna din l-awtorità kontrih, bis-seta li tagħna Ġesu. Ix-xitan jibża minna mhux aħna nibżgħu minnu, eżisti. Importanti li aħna nirrealizzaw li fi Kristu aħna għandna din il-qawwa li noħorġu rebbieħa u mhux noqogħdu nibżgħu. Qegħdin ħaġa naraw eżistijej kif Ġesu din l-idea li aħna huma dan ir-raġel li mhux qiegħed magħna, Ġesu ma jidhom twafquhx. Għaliex eżistijej aħna noqogħdu attenti anke fil-Knisja illi ma nispiċċawx klikek fil-Knisja aħna huma. Kull min qed jimxi wara Ġesu, kull min qed jimxi wara Ġesu, kull min aċċetta id-don tal-mamudija huwa parti tal-Knisja ta' Ġesu. Issa,
fil-Knisja ma naqblux fuq kollox, qed ngħid fil-Knisja b'mod sħiħ id-dixxipli kollha ta' Ġesu mhux qed ngħid il-Knisja Kattolika biss, imma ġifieri dawk kollha li jeħtlu bħala li huma mamdin. Imma Ġesu qed jgħidilna isma' toqgħodux tirraġunaw minn dan il-mod aħna u huma. Min qed jagħmel miraklu f'ismi mhux se jitkellem maraj kontra tiegħi. Allura Ġesu qed jitkellem hawnhekk mill-bonding miegħu, mir-relazzjoni miegħu. Ejjew naħdmu l-kol kemm aħna anka insara differenti anka fl-ambjenti tagħna li nibnu di relazzjoni profonda ma' Ġesu. Imma f'dal kuntest Ġesu se jitkellem allura mill-kruwa ta' dnub. Jekk aħna mixin wara Ġesu irridu nobodu dnub u Ġesu llum qed ikellimna il-mibeda lejn id-dnub b'mod radikali sal-punt in so many words Ġesu jgħidilna aħjar tmur il-ġenna u titlef parti minn ġismek milli tmur l-infern b'ġismek sħiħ. Sa ġismek għaliex għax ġismek huwa parti minnek, ġismek huwa ħaġa ħażiża għalik. Ġifieri Ġesu qed jgħidilna isma' din is-salvazzjoni ta' ruħkom xejn mhu daqshekk prezzjuż importanti. U aħna rridu noqogħdu attenti x'jista' jkun li aħna eżisti s-salvazzjoni ta' ruħna noħduha lajt. Għal mument ta' pjaċir ta' jnejk, meta tara l-pornografija, għal mument ta' pjaċir ta' fejn aċċesswari barra miż-żwieġ, adulterju, għal mument ta' pjaċir ta' serq, tikkomprometti s-salvazzjoni tiegħek. U Ġesu qed jgħidlek isma' aħjar titlef parti minnek u salva ruħek milli għandek il-ġid kollu u titlef ruħek. Dil-kelma lilek fejn qed issibek. Verament inti qed tivvaluta kemm importanti s-salvazzjoni tar-ruħ tagħna. Konxi aħna Ġesu ġbata lina fuq is-salib biex aħna ma nitilfux ruħna fl-infern. U l-aħħar mistoqsija qed nagħmel ħadin fid-daw tal-Evanġelu eżisti. Aħna dbaqbaq fina il-bżonn li nxandru l-Ġesu biex in-nies ma jitilfux ruħhom, biex ikun jafu l-Ġesu fil-verità, biex iduru lejh, biex jisalvaw lilhom infushom bi Kristu fi Kristu. Jew aħna din komdi aħna u komdu kulħadd. Qalbna tweġġa meta naraw nies il-bot minn Ġesu li jirriskjaw li jitilfu ir-ruħ tagħhom. Mhix ċajta, Ġesu jitkellem li titlef ruħek illum, ma noqogħdux nibdlu kliem Ġesu nagħmluh u mellow id-dawn isu mhux u Ġesu ma rridx jgħid, Ġesu dak dak li qal. Eżisti li aħna nistgħu nitilfu r-ruħ tagħna. Ejjew aħna verament niftħu għajnejna u bħafna mħabba lejn Ġesu, bħafna mħabba lejn xulxin u anke lejn nfusna nagħmlu ħilitna eżisti sabiex nelbu l-qawwa tal-ħażen, nelbu l-qawwa tad-dnub mhux bil-ħila tagħna imma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U jekk nagħmlu dan il-mulej jagħtina slim.